Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ħaseb li għalaq il-każ Tony Bezzina meta id-deputat tiegħu qal li se jirtira l-applikazzjoni f'ODZ wara li nqabad mill-Gazzetta kulħadd li rid jagħmel sfreġju ambjentali. Iżda mhux hekk qed jgħidu dawk li fl-aħħar xhur tkellmu ħafna dwar l-ODZ. Mario Mallija, uffiċjal tal-Alternattiva Demokratika, qal fil-programm Arena li l-Partit Nazzjonalista ħareġ bħala wieħed inkonsistenti. Jien naħseb jekk irid ikun hemm konsistenza ta' veru f'dak li neġona, f'dak li ngħidu u f'dak li nagħmlu, ma jistax ikollha nitkellmu fuq kelliem ta' partit għall-agrikoltura f'dal każ. Illi joħroġ xi ħaġa bħal din meta hu stess kien kiteb illi l-proċedura għandha tkun kompletament differenti. F'Arena kien mistieden Tony Bezzina nnifsu iżda rrifjuta li jattendi. Mhux bħalu għamlu dawk li fl-aħħar snin tkellmu favur il-ħarsien ta' art ODZ. Desiree Attard innotat l-ipokrizija tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista minn meta nqalet din il-kwistjoni kollha l-hawnhekk bid-dokumenti tiegħu bil-policy papers, tqarrijiet nhar ta' ħadd eċetera eċetera, dejjem ippreżenta ruħu bħala il-paladin tal-ambjent. Lill-poplu hemm barra jgħidlu ivvota lili għax jiena ħanipproteġih l-ambjent ta' pajjiżna. Meta mbagħad jinqala lek każ bħal ta' Tony Bezzina, huwa ċar li jekk ħajqpaw għaddejjin b'dawn l-abbużi għax abbużu, issa jekk hux legali jew mhux legali, ma kienx etiku qed naqbel mal-ħabib tiegħi. Mario Mallija qal li l-unika triq li għandu Simon Busuttil hija li jġiel lil Tony Bezzina jerfa' responsabbiltà politika. U naħseb l-unika triq onorabbli li l-Partit Nazzjonalista joħroġ minn din biċċa xogħol hija li jew Tony Bezzina jirriżenja jew kemm il-Partit Nazzjonalista jneħħieħu. Miegħu qablet Desiree Attard. Hija ċara li l-unika way forward għall-Partit Nazzjonalista jekk vera jrid juri if he wants to walk the walk, huwa li Tony Bezzina jirriżenja. Jew li l-partit jgħidlu li he should step aside.